Quddiem l-imħallef Joseph Zammit McKeon il-ħamis bdiet tinstema' l-kawża kostituzzjonali li l-moviment Iva Divorzju Iva Żwieġ fetaħ kontra l-Awtorità tax-Xandir. Is-sentenza mistennija nhar it-Tnejn. L-Awtorità tax-Xandir wara li approvathom waqfet milli jkomplu jixxandru żewġ spots tal-moviment li fihom qed jidher Monsinjur Charles Vella jitkellem fuq id-divorzju. Fost ix-xhieda li nstemaw hemm Norman Hamilton, il-produttur tal-programm li fih saret l-intervista, u Herman Grech li wkoll kien intervista lil Monsinjur Charles Vella f'The Sunday Times fuq l-istess tema fl-2009. F'konferenza mill-moviment Iva Divorzju Iva Żwieġ, Evarist Bartolo qal fl-intervista il-fundatur ta' Kana kien qal l-istess affarijiet li qal fl-ispots imxandra mill-moviment Iva. Qal li d-divorzju ma jbeżżawx. Monsinjur Vella kien qal li m'għandix issir kruċjata mill-Knisja kontra d-divorzju, imma minflok il-Knisja għandha tiffoka biex tħejji l-koppji għal żwieġ b'saħħtu. U għalkemm kien qal li ma jixtieqx li jara l-introduzzjoni tad-divorzju, ma jistax jagħlaq għajnejh għar-realtà li teżisti. Kien appella biex il-Knisja u l-Istat ma jibqgħux ħaġa waħda u qal li l-Knisja għandha tevita li tikkwota statistika biex tagħti n-numru ta' żwieġiet imkissra. Evarist Bartolo kwota wkoll il-Fader René Camilleri li waqt il-programm Inkontri fuq dan l-istazzjon f'Ottubru li għadda tkellem dwar is-separazzjoni tal-Knisja u l-Istat. Michael Falzon qal li mill-pajjiżi Kattoliċi kollha f'Malta biss il-Qorti taċ-Ċivil tbaxxi rasa għal deċiżjoni tal-Qorti tal-Knisja f'każ ta' annullament. Falzon qal li f'pajjiżi Kattoliċi oħra l-annullament ma jaffettwax il-liġi ċivili. Jiġifieri jekk koppja tieħu l-annullament biss dan ma jkunx rikonoxxut mill-Istat. Qal li fil-pajjiżi l-oħra qabel ma jibdew proċeduri ta' annullament, il-koppja trid tkun ġabet id-divorzju għaliex il-Knisja Kattolika f'pajjiżi oħra m'għandix seta' li tannulla l-liġijiet taċ-ċivil. Falzon staqsa għaliex jekk id-divorzju huwa dnub, il-Knisja Kattolika barra minn Malta l-ewwel titlob lil koppji d-divorzju biex dawn jingħataw l-annullament.